Jina kont ma' ħafna bands, ġliet, right, this beat, right, symbols jolew, right. Unfortunately l-lum il-ġurnata waħda problemi li għandna li m'għandniex ċans nisimgħu. Konxu ħafna li da kollu jiddependi fuq l-isperma li ma zaq tiġi. Jekk inti ħatejli xi ħaġa, inti qed tgħidili b'raġuni għax qed tħossha. L-eqreb ħaġa għalli tipproponi idea artistika li tkun għal qalbek i li nurik il-pesisa. ħaniħu bella berra, ta' f'qajt li waħi, ma jdomx li kien ideja is-sagrifiċċju li jgħaddi minnu l-artist. X'relazzjoni għandek int mal-smoke? In the right atmosphere u in the right environment, it enhance. X'tik l-iskop għal-ħajja, għalfejn tistemba fil-għodu? Fire, beat, naqra marwana sabiħa. Kultant bezzan għazira u koll li l-ġenerozita għedha hemm bħala trend u bħala fashion. X'nu ma l-iktar affarijiet li tarom problematiċi fis-soċjetà Maltija bħalissa inti? Għadna wis old school. Ġiex partiti ta' ġifiri qed jagħmlu l-fuck-ups tagħhom. Jibda tajjeb u mbagħad korruzzjoni u tgerfi ġenu jinqaleb jerġa' jibda tajjeb korruzzjoni. Manċiż jabduk jew? Żgur li jabdu. Jabduk jew manċiż. Mela, tlaqna?